Jidher li soluzzjoni deċiżiva li tnaqqas id-dependenza fuq il-karozza għadha qed tiġi studjata. Dan kien irrimarkat minn Caritas Malta f'dokument li ħarġet b'reazzjoni għal budget li fi kliem il-Caritas kellu jaħdem aktar fuq ċertu oqsma. Apparti li titkellem dwar ħtieġa ta' aktar infurzar, il-Caritas tefed dawl fuq id-dipendenza illi għadna inħossu bħala poplu fuq il-karozza. Dan għaliex m'għandniex sistema ta' trasport tal-massa, xi ħaġa li l-Caritas tirrimarka dwarha propju għaliex għadhom għaddejjin l-istudji. Il-Caritas qalet ukoll li l-affordabilità tal-kirjiet u l-aċċess għall-akkomodazzjoni għal dawk anke bidħul medju jidher li se tibqa' sfida kontinwa. L-interventi li saru bla dubju ser jgħinu, però faxxa ta' nies il ma jikkwalifikawx għall-akkomodazzjoni soċjali u lanqas għas-sussidju tal-kera jistgħu jibqgħu f'riskju li ma jlaħqux mal-ispejjeż tal-ħajja jekk jiddependu mill-kera privata. Intqal illi jaf ikun hemm bżonn li jitwessaw il-brackets tal-eliġibilità tas-sussidju tal-kera. Dan il-budget fi kliem il-Caritas ikompli jsaħħaħ il-welfare state f'Malta u jagħti messaġġ qawwi favur il-valur ta' tfal fil-familji tagħna b'ħafna miżuri potenzjali li jwiżnu dawk bidħul baxx u dawk vulnerabbli. Iżda hemm moqsma kif elenkati fejn hemm bżonn ta' aktar ħidma. Għall-Caritas tibqa' ċara triq fejn kull inizjattiva li ssaħħaħ il-familja, il-komunitajiet tagħna u l-ambjent naturali it-triq li twassal għal kwalità u benesseri fil-ħajja. Fl-istess nifs b'mod kollettiv iridu jiġu miġġielda l-aspetti li huma ta' theddida għal dan il-benesseri. Ma' dan hemm ukoll l-infurzar ineffettiv illi jibqa' ta' theddida għas-salvagwardja tal-ambjent soċjali u naturali ta' pajjiżna.